bidla, sfida, challenge, sejħla li trid. Kif l-aħjar tkun imqasma minn ċertu riċerka li jagħmlu insomma ħana naraw illum. U fil-fatt, l-iktar punt importanti huwa dan. Aħjar nagħmlu għalija nnifsi, aħjar nagħmlu kontra kulħadd, aħjar kulħadd ikun maqut flimkien, x'aħjar li nagħmlu, mela aħjar jien kontra kulħadd. Hemm min jemmen li xi programm irid ikun tip ta' competition li min jiġi l-ewwel, min jiġi t-tieni, min jiġi t-tielet. Però sabu illi dik ċertu sens ta' competition, apparti tista' tkun unfair, tista' tkun ukoll li dak li jkun taqtalu qalbu jew taqtala qalba. Allura x'sabu li l-aħjar? Sabu li l-aħjar challenge tkun b'unlimited number of winners, iġifieri illi jista' jkun hemm kulħadd illi jerbaħ jew ħadd jew xi ftit jew inkella ħafna, f'liema sens. Illi dan aħjar li jkun hemm ċertu standards sabu, illi kull min jilħaqhom. Naturalment ħajkun wieħed mit-challenge winners ta' dak iċ-challenge partikolari. U ħana naraw naqra l-fej illum fil-fatt. Mela, qabel xejn, xtaqt insaqsik din mistoqsija. Kieku dik iċ-challenge li inti tagħmel tkun b'xejn, toħodha bis-serjetà. Ġieli inti għamil xi ħaġa illi kienet ta' b'xejn u ħadta verament mhux biss bis-serjetà qasir żmien imma tul ta' żmien. Tajjeb, jekk intom ħafna minnkom bażikament taqblu miegħi, taqblu illi xejn ma jsir b'xejn, jiġifieri li l-affarijiet li toħodhom bis-serjetà normalment trid tinvesti fihom, ħanitlobkom tagħmlu like, love, jew tikkummentaw fil-video taħt biex tikkonfermaw li taqblu miegħi illi jisma' xejn mhu se jsir b'xejn u jiena xejn mieħa nieħu bis-serjetà jekk ma jkunx hemm l-isforz illi ħanagħmlu minn qabel. Issa, parti oħra importanti, aħjar illi fuq wara dak ta' challenge ikun hemm xi tip ta' rigal u tajdu li ismani. Nafu xi ħad titkellem inti grasso, ħad titkellem fuq fat loss. Naturalment ir-rigal ħajkun li ħanitla fix-xaħam. Però mhux biss. Sabu li apparti li jkun rigal li inti taraħ, tajjeb ukoll li jkun rigal materjali biex inti tirsisti iktar. Melejja ngħidu li inti ħad tagħmel 6-week challenge kif nagħmlu aħna ta' New Better Life, tajjeb. Huwa tajjeb illi fl-aħħar ta' dak iċ-challenge ikun hemm rigal li inti ħadd tieħu jekk inti irsistejt, jekk inti wasalt tat-targets tiegħek. Mela importanti wkoll pilastru ieħor illi challenge iva ikollha rigal materjali. Issa, importanti wkoll illi qabel xejn nagħmlu round-up ta' dak kollu li qed ngħidu, mela x'qed ngħidu aħna. Mela importanti li biex oġġett tieħdu bis-serjetà illi inti fih ħadd investi l-flus u ħadd investi l-ħin qabel. Importanti wkoll illi flok ma tagħmlu inti kontra kulħadd, tagħmlu inti ma' kulħadd biex kulħadd jgħin lil kulħadd biex jasal għax f'dan il-każ ħajkun hemm unlimited amount of winners. Importanti wkoll li jkun hemm coach u coaches illi mhux biss ħajjgħinuk fejn jidħol l-exercise imma jgħinuk fejn jidħol in-nutrition għax dan għal xejn tipprova tilħaq ċertu inti goals imma naturalment ma tafx għandek tagħmel u ma tafx kif ħatamilhom, però importanti wkoll illi fl-aħħar ikun hemm anke dak ir-rigal illi inti tant jisħolok. U dan ir-rigal kif qed ngħidu idealment l-aħjar ikun materjali. Biex tkunu tafu aktar fuq anke challenges li nagħmlu aħna ta' New Better Life, ħanistidnek tidħol fuq www.6 bħala numru weekchallenge.malta.com. Mela www.6weekchallenge.malta.com. U jekk taħseb dak il-programm jottalik u aħna nemmnu li l-programm iva jista' jgħinek, nażluk bil-qalb kollha biex tkun waħda mill-ambaxxatriċi tagħna f'dan is-6 week challenge. Niltaqgħu.